Fl-aħħar sigħat il-virus ħasad żewġ ħajjiet oħra f'pajjiżna. Żewġ nisa, waħda ta' 91 sena u oħra ta' 82 sena huma 32 u 33 vittma tal-Covid-19 f'Malta. Il-marra ta' 91 sena li kienet residenti f'dar tal-anzjani kienet ir-riżultat pożittiva għal virus fl-10 ta' Settembru biex fit-22 tax-xahar iddaħlet l-isptar Mater Dei. Imietet matul il-jum tal-Ħadd. Il-vittma l-oħra kienet ikkonfermata pożittiva għal COVID-19 fi 17 ta' Settembru u baqgħet tingħata l-kura fir-residenza tal-anzjani li kienet tgħix fiha fejn mietet it-tnejn filgħodu. Fl-aħħar 10 tim f'Malta kellna 16 mewta kaġun tal-coronavirus, imwiet li kienu tista' tgħid kollha persuni avvanzati fl-età, ħafna minnhom residenti f'diversi djar tal-anzjani, bħalma kienu propju dawn l-aħħar żewġ vittmi. Ir-rata ta' mwiet f'pajjiżna li s-Supretendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci deskrivit bħala inkwetanti hija t-tielet l-ogħla fl-Ewropa per capita. Quddiem din is-sitwazzjoni, il-Prim Ministru ta' pajjiżna qed jibqa' jdoq l-istess diska, id-diska li għandna kontroll tajjeb tal-pandemija. Xorta waħda nibqa' ngħid illi f'pajjiżna għad għandna mhux biss kontroll tajjeb tas-sitwazzjoni, imma meta tikkumpara ma' pajjiżi oħrajn, iva ħares lej diversi pajjiżi mhux biss fil-kontinent Ewropew, imma lil ukoll ma prinċipalment niffukaw fuq x'qed jiġri fl-Ewropa. Fl-aħħar 24 siegħa 27 persuna rriżultaw pożittiv għal COVID-19 fil-waqt li fl-istess perjodu 41 persuna oħra fiequ mill-infezzjoni. Dan ifisser li bħalissa f'pajjiżna għandna 580 każ magħruf tal-virus li jinkludu 6 immigranti li għadhom pożittivi. Intant fost il-każi li ħarġu l-ħadd 4 kienu każi ta' qraba ta' persuni infettati, 3 kuntatti ta' każijiet oħra, filwaqt li 3 oħra kienu każi ta' anzjani minn dar San Giuseppe. Bil-maġġor parti tal-każi dejjem qed ikunu sporadiċi, jiġifieri mhux magħruf minn fejn ħadu l-virus. Sallum in-numru totali ta' każi reġistrati f'pajjiżna mis-7 ta' Marzu l-hawn u ta' 3215 li jinkludi il-każi ta' immigranti li ttestjaw pożittiv.